Id-devozzjoni lejn iġbija tar-Redentur mirakolus tal-Isla dejjem baqgħet b'saħħitha, speċjalment fi żminijiet diffiċli li l-poplu Malti għadda minnhom. L-Arċipriet tal-Isla Father Robin Camilleri saħaq li f'dawn iż-żminijiet it-talb quddiem iġbija ifakrek fid-dbatijiet li għadda minnhom Ġesu Kristu u jmobbi bis-salib. Spjega li minħabba l-imxija tal-coronavirus kellhom isiru iktar restrizzjonijiet ta' dħul quddiem din il-vara. Iżda t-tama hija li meta jgħaddi dan iż-żmien ta' sfida, il-Knisja tilqa' ħafna nies. Qed nipprepara wkoll li nagħmlu ġranet tal-Knisja miftuħa 24 sija kuljum. Ġifieri dak huwa l-ħsieb tiegħi bħala Arċipriet li mhux biss għandi responsabilità tal-kura tal-Belt Anglea imma wkoll ta' kull min hu devot verament għal din iġbija mirakoluża ta' Ġesu Redentur. L-Arċipriet li din is-sena wkoll ħass in-nuqqas tal-ħruġ tar-Redentur mill-Bażilika spjega li l-istatwa unika fl-Isla ħelset lill-parruċjani fi żminijiet diffiċli oħra bosta snin ilu. Il-kapitlu ta' din kolleġjata tal-Bażilika tal-Isla kien għamel weda li jekk l-Isla tinħeles mill-festa kull sena jsiru 3 proċessjonijiet. U fatti hekk ġara l-Isla ma kienx daħlet il-festa dak iż-żmien. Ir-Redentur mirakolus tal-Isla appart li ġbed lejh ħafna devozzjoni iġor miegħu storja kbira. F'manuskritti li nstabu madwar sena ilu instabu dettalji storiċi dwar l-artist Saverio Laferra li skolpa din l-istatwa fl-1742. Minħabba l-imxija tal-COVID-19, il-pellegrinaġġ nazzjonali djoċesan li kien ser isir bir-Redentur ġie pospost fil-waqt li nhar il-ġimgħa l-kbira iġbija ta' Redentur inżammet fin-Niċċa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.